sitwazzjoni dwar il-COVID għaw Malta. Bħala aħbar tajba kellna iktar persuni li issa ġew infejqin minn din il-marda tal-COVID, fil-fatt aħna sibna 15 persuna oħra li fiqu. Bekk it-total ta' każijiet li fiqu huwa ta' 165. Jekk inħarsu lejn kif huma bħala rġiel u nisa dawn il-15 il-każ li fiqu għandna 7 minnhom li huma nisa u 8 li huma rġiel. Bħala etajiet għandna 3 minn nies li kienu ta' età bejn 20 u 29 sena, 3 oħra bejn 30 u 39 sena, persuna bejn 40 u 49 sena, persuna oħra bejn 50 u 59 sena, 5 persuni bejn 60 u 69 sena u 2 persuni bejn 70 u 79 sena. Allura dawn kienu 15 il-każ ieħor li issa fihom il-COVID u dawn jibqgħu f'kwarantina għal 7 ijiem oħra minn meta huma ħareġ ir-riżultat negattiv. Il-bira żidna ftit fit-testijiet minn l-aħħar xejra li kien qed ikollna fejn għamilna 808 tests. Palma dejjem ngħidu aħna nixtiequ li nistgħu nagħmlu iktar testijiet, allura dejjem nappellaw biex in-nies, speċjalment dawk li għandhom is-sintomi, jiġu ħalli aħna nkun nistgħu nittestjawkom. U minn dawn aħna kellna każ wieħed li huwa pożittiv. Allura it-total ta' każi li huma pożittivi huwa ta' 444 cases. U l-każijiet issa li huma attivi huma ta' 276. Sa issa għamilna total ta' 26,123 swab tests. Dan il-każ li kellna llum li huwa pożittiv huwa ta' tfajla ta' 18-il sena li hija Maltija, bdiet bis-sintomi fit-18 ta' April bis-sola, griżmejja juġawa u ġeħ ta' ras, ejja u noqqas ta' toma. Għamilna investigazzjoni ta' din il-persuna hi ma kienx qiegħda tattendi skola għaliex bħalma tafu issa l-università mhux qed ikun hemm klassijiet li huma propju fil-klassi imma qed isir online learning u allura aħna l-kuntatti li kellha kienu membri tal-familja. Sa issa aħna informati li kien hemm 2 membri tal-familja li wkoll kellhom is-sintomi, allura aħna qegħdin nagħmluhom it-testijiet ukoll lil dawn iż-2 membri. U l-familja kollha tibqa' wkoll f'kwarantina. Dak kienu is-sitwazzjoni tal-każ wieħed li kellna pożittiv. Dejjem infakkarkom li veru n-numru ta' każijiet li qed ikollna rrappurtati qed ikun pjuttost baxx, però bħalma qegħdin taraw aħna pajjiż żgħir u n-numri jvarjaw minn ġurnata għall-oħra. Allura huwa importanti dik naraw il-numru ta' każijiet kif ikunu qegħdin jiżdiedu u anke li aħna nħarsu lejn ir-reproductive rate, jiġifieri kif ikun qed jiġi trasmess minn persuna għall-oħra. U aħna qed nagħmlu fokus ukoll fuq kull każ li qed ikollna fuq il-contact tracing ħalli kemm jista' jkun aħna nippruvaw nagħlqu l-każijiet u kemm jista' jkun jekk ikun hemm każijiet oħra nsibuhom ħalli jekk inti tkun tista' tnaqqas il-firxa ta' dan il-virus minn persuni li jkollhom anke l-bidu ta' l-ewwel sintomi. We have had 15 new recovered cases, so now we have a total of 165 people who have recovered from COVID. Now these people will remain in 7 days quarantine so that we will be sure that they would have eliminated the excretion of the virus so that these people can then return back to their normal life and get out of isolation. This is very important that we are testing people so that these people will be given the necessary cure that they require. They will be followed up. People can, if they are in a very good condition, they can stay at home. We follow up the positive cases through the primary healthcare department, whereby they contact the patients every day so that we monitor the symptoms. This is very important for the sake of the clinical condition and also for reducing the spread of the virus. Yesterday we did 808 tests, and from these we had 1 positive case. This case has been investigated and is a contained case as well. So now we have a total of 444. Our appeal remains the same. We have had changes in the number of cases that we are reporting on a daily basis. Malta is a small country, so the number of cases are tending to fluctuate. So it is very important that we continue to monitor the situation, and we appeal to you that if you have any symptoms, please call us so that we can do the test for you and we can care for you as well. Please remain at home, stay safe, which is very important, and take care of vulnerable people. Thank you.
Mur wissa għal-ġurnalisti. Għanna Charmaine minn Newsbook. Tajjeb, Lawċi, jidher li l-persentaġġ ta' każi pożittivi mis-sample f'Ħalfar fl-aħħar jiem kien qed ikun ħafna aktar għoli mill-persentaġġ tal-każi pożittivi fil-bqija tal-komunità. Jekk tikkonferma dan, ma taħsibx li jkun tajjeb li jsiru ħafna iktar testijiet f'Ħalfar biex tkunu tafu kif tista' tiġi aktar protetta il-saħħa tar-residenti li ħadu l-virus? U taħseb li f'Ħalfar huwa possibbli li jsir social distancing bis-serjetà? Mela, li qegħdin nagħmlu f'Ħalfar aħna kuljum qegħdin nagħmlu testijiet. Infatti l-bieraħ għamilna 20 oħra u l-ebda minnhom ma ħareġ li huwa pożittiv. Li qegħdin naħdmu b'strateġija fejn aħna qegħdin naħdmuhom gruppi, allura hemmhekk inti tkun tittestja dak il-grupp tibqa' segwihom ħalli jekk inti ma jkollokx iżjed każijiet eventwalment nafu li dak il-grupp ma jkunx qed ikollhom il-COVID. Allura inti permezz ta' segregation ta' gruppi ta' nies li qegħdin f'dan iċ-ċentru hemmhekk kun tista' bil-mod il-mod tikkontrolla s-sitwazzjoni. Nifhmu li hemmhekk huwa post fejn huma qrib ta' xulxin, però kull mezz qed isir biex aħna dejjem nkun nistgħu nferxu dawn il-persuni kemm jista' jkun anke dawk li joħorġu pożittivi qegħdin jitpoġġew f'post għalihom u anke dawk li jkunu qegħdin f'kuntatt magħhom li huwa dirett ħafna wkoll ikunu qegħdin jitpoġġew għalihom. Il-mod ta' kif inti tikkontrolla dis-sitwazzjoni hija permezz ta' social distancing imma anke permezz ta' cohorting, jiġifieri inti taqbad gruppi ta' nies hemmhekk kun tista' tittestjhom u tibqa' segwihom ħalli tara jekk ħarġux xi sintomi. Karl, Malta Independent. Wara nofsinhar tajjeb. Mela diġà ġejna informati li l-awtoritajiet tas-saħħa qegħdin jibgħatu linji gwida lil postijiet tax-xogħol biex jitnaqqas iċ-ċans ta' trasmissjoni tal-virus jekk mhumiex jagħmlu teleworking. Madankollu għad hawn min qed jirrapporta li xorta qed jaħdem f'kundizzjonijiet li ma jżommux ma' dawn ir-regolamenti bħal dawk ta' social distancing. X'azzjoni tista' tittieħed kontra l-postijiet tax-xogħol jogħġbok? Iva, bħal medna ħna għamilna diversi linji ta' gwida lil diversi entitajiet u anke ltqajna ma' diversi entitajiet kbar ukoll li fejn ikun hemm ħafna ħaddiema li jħadmu u għennihom kif huma jistgħu jikkontrollaw is-sitwazzjoni u bekk jevitaw li jkollhom xi każ imma anke wkoll jekk hemm xi każ biex titnaqqas iċ-chances li tinfirex f'dan il-komunitajiet. Importanti ħafna li dawn ir-regoli jiġu segwiti u aħna nappellaw ukoll li dawk in-nies li forsi huma qegħdin fuq post tax-xogħol qegħdin jaraw li hemm sitwazzjonijiet fejn huma jħossu li mhumiex qegħdin safeguarded ikellmuna jċemplulna fuq il-111 u aħna nkun nistgħu nitkellmu wkoll mal-employer ħalli nkun nistgħu wkoll ngħinuhom biex aħna nkun nistgħu ngħinuhom kif jistgħu jitlu dawn il-linji gwida anke skont il-post ħalli allura hemmhekk innaqsu ċ-ċans ta' firxa. Sera, Times of Malta. Grazzi, Prof. Gawċi. N-numru ġifri mill-444, kemm minnhom huma healthcare workers? U tieni mistoqsija għall-awtoritajiet Ingliżi bħalissa qed jiddiskutu għandhom xi ħeġġu l-pubbliku jilbes maskri fil-pubbliku. L-awtoritajiet Maltin qegħdin jagħmlu diskussjonijiet simili jew hemm il-biża' li l-użu ta' maskri fil-pubbliku inaqqas l-istokk li mbagħad qabli jiġi bżonnu l-isptar. Mela. Fuq il-healthcare workers, bħalma dejjem semmejna, aħna konna qegħdin anke meta nagħti rendi konti anke konna qegħdin insemmu fejn ikun hemm healthcare workers li huma affettwati. Healthcare workers waqt li qegħdin fl-isptar huma qegħdin proteġuti permezz tal-PPE li huwa l-Personal Protective Equipment ġif dak il-ħwejjeġ li jintlibsu apposta biex inti tnaqqas ir-riskju li jkun hemm trasmissjoni mill-pazjent għand il-healthcare worker. Imma anke wkoll li inti jkollok nuqqas ta' trasmissjoni mill-healthcare worker ukoll għall-pazjent. Dawn huma l-prinċipji ta' infection control measures. Imma il-healthcare workers u l-carers ukoll qegħdin fil-komunità, allura huma għandhom iċ-chances li jistgħu jidbaw il-virus bħalma kwalinkwa persuna oħra li qiegħed fil-komunità. U iva kellna healthcare workers li ġew pożittivi, anke rridu niftakru wkoll li aħna għamilna enhanced testing, allura hemm iktar ċans li naqbduhom dawn il-healthcare workers u mill-444 cases li kellna 44 minnhom li dawn ġew pożittivi. Ġifieri hemmhekk għandek 10% minnhom li huma healthcare workers jew inkella carers. Hawnhekk qed ninkludu kemm dak li huma aggaġġati mal-gvern kif ukoll dak li huma angaġġati fil-privat. U aħna qegħdin inkomplu wkoll insaħħu is-sorveljanza tagħna u anke l-testjar lil dawn il-healthcare workers għaliex huwa importanti li aħna naqbduhom kmieni
ħalli jekk aħna nkun nistgħu wkoll innaqsu ċ-chances ta' firxa, speċjalment f'istituzzjonijiet fejn inti għandek ħafna nies li huma iktar qrib ta' xulxin, imma anke f'istituzzjonijiet fejn inti għandek in-nies li huma vulnerabbli. Fuq il-maskli aħna qegħdin nagħmlu evalwazzjoni ta' din is-sitwazzjoni, rridu niftakru li l-maskli, surgical masks, l-użu tagħhom huwa qiegħed fil-healthcare establishment. Tajjeb, rridu noqogħdu attenti wkoll li inti ma tpoġġix iktar nies friskju għaliex hemm tendenza li persuna meta jkun qed libes maskla, hemmhekk persuna għandu chances iżjed li joqgħod imiswiċċu allura jekk inti ma jkollokx ħasil tal-idejn li huwa tajjeb hemmhekk iktar ċans li jekk inti missejt xi post li huwa kontaminat bil-mikrobi u inti mort tirranġa l-maskla, allura hemmhekk inti ressaqt iktar il-mikrobu lejn wiċċek. Allura din qegħdin nagħmlu evalwazzjoni fid-dettall u naraw vera jekk hemm bżonn din is-sitwazzjoni u anke x'inhu l-aħjar u min vera għandu bżonna l-iktar. Kelly, One News. Nsellimlek Professor Gawċi wara nofsinhar it-tajjeb, jidher li hawn perċezzjoni anke minn rapporti mill-midja internazzjonali illi il-coronavirus bil-b'xi mod jista' jmajna minħabba temperaturi għoljin. Nafu illi aħna f'Malta dan huwa forsi ta' vantaġġ għalina għaliex għandna s-sajf li huwa pjuttost sħun u niexef. Iżda qed nitkellmu dwar pandemija mhux seasonal outbreak, jiġifieri l-awtoritajiet tas-saħħa x'inhi l-parir tagħhom dwar dan. Iva, qegħdin insegwu dawn l-evidenza li qiegħda dejjem toħroġ għaliex għadu qed jiġi ttestjat propju dan il-virus, rridu niftakru li dinja pandemija bħal met tajjeb inti li dinja pandemija ta' coronavirus u mhux ta' influenza. L-influenza huwa staġjonali li ġeneralment jibda minn Ottubru sa' Mejju u mbagħad inti ikollok sajf fejn ma tantx ikollok każijiet imbagħad jerġa' jibda f'Ottubru. Dan huwa coronavirus minn esperjenza li għandna ta' coronaviruses oħrajn. Hemmhekk ġeneralment dawn jibqgħu għaddejjin anke f'temperaturi li huma sħan. Aħna nixtiequ li kieku dan il-coronavirus ikun jista' jbatti fis-sajf għaliex aħna għandna vantaġġ bħal mett tajjeb inti li aħna jkollna sajf li huwa pjuttost twil, però rridu noqogħdu fuq evidenza. U l-risorsi u l-pjanijiet kollha li għandna huma qegħdin hemmhekk biex aħna nkunu lesti wkoll li jekk dan il-virus jibqa' jinfirex anke despite il-fatt li aħna jkollna temperaturi li huma għoljin, aħna wkoll nkun nistgħu nikkontrollawha. Għalhekk importanti dan il-monitoraġġ li qegħdin nagħmlu jrid jibqa' għaddej u anke issa li qed ikollna numru pjuttost żgħar irid ikun hemm monitoraġġ iktar dettaljat ħalli nkunu żgur x'inhi s-sitwazzjoni. Adrian, TVM. Konferma li ser jibdew jitqasmu face visors lil professjonisti fil-qasam tas-saħħa u dawn il-visors ser ikunu qegħdin jitqasmu lit tobba privati wkoll jew fl-isptarijiet biss. U dwar ir-restrizzjonijiet li pajjiżi Ewropej qegħdin naraw li f'miżuri li limitaw il-moviment tan-nies dawn qegħdin jiġu illaxkati. Taħseb li f'Malta għandu jiġri l-istess anke minħabba l-konsegwenzi fuq is-saħħa mentali li dawn ir-restrizzjonijiet qed ikollhom fuq diversi persuni fosthom it-tfal? Grazzi. Mela, fuq il-visors, dawn il-visors aħna għamilna wkoll għandna nies li propri qegħdin jipproduċuhom ma' Malta, tajjeb li għandna l-inġiniera li huma bravi ħafna li qed jaħdmu fuq din is-sitwazzjoni u anke qed ikollna supply li qed ikun regolari ħafna, aħna dawn diġà qegħdin jintużaw ukoll fl-istituzzjonijiet tagħna u anke qegħdin inqasmuhom ukoll lil-general practitioners anke lil min kull min għandu bżonn ħalli hekk kollna n-nies li huma protetti kemm fl-isptarijiet tagħna kemm fil-primary care tagħna manka fejn kun qed tingħata l-kura lil pazjenti li jistgħu jkunu qegħdin ikunu affettwati bil-COVID ħalli jekk ikunu protetti. Nafu li l-visors hija waħda mill-iktar miżuri li inti jista' jkollok protezzjoni u allura dan għamilna enfasi fuq u anke qed inżidu l-produzzjoni lokali wkoll. Importanti li nifmu li meta inti kollok ċertu sitwazzjoni bħal huma ta' pandemija nafu li jista' jkun hemm effetti fuq is-psikoloġija tal-persuna. U hemmhekk allura aħna propju bħalma semmejna qabel ukoll li qegħdin noffru servizzi wkoll fejn persuni li jħossuhom li qed ikollhom stress jew inkella anżjetà ikun jistgħu anke jċemplulna fil-helpline tagħna ħalli aħna nkun nistgħu nagħtu dawk il-pariri li hemm bżonn. Dil-helpline hija wkoll backed up professjonisti ta' psychologist u anke ta' psikjatra ħalli skont il-bżonn il-persuna jingħatalu dak l-avviżi u l-pariri li hemm bżonn u anke fejn hemm bżonn ukoll isir referral ukoll għal trattament ukoll u kura minn dawn il-persuni. Julian, Love in Malta.
Good afternoon, Professor Gauci. So I have two questions. My first one is, what will happen to positive COVID-19 patients in Hull Far Open Centre who end up recovering from the virus? Will they return back into the centre? And my second question is, what could be some of the first measures lifted once you decide to? Mela, fuq il-każijiet li għandna ħal-far bħalma konna qegħdin naraw aħna la darba jiġu pożittivi dawn qegħdin jinżammu f'posta iżolazzjoni taħt il-kura tar-Red Cross u anke taħt il-kura tal-Primary Care. Fil-waqt li aħna nkomplu nsegwhom ukoll min-naħa ta' Public Health fejn naraw fejn isir ir-recovery. U mbagħad inti għandek ukoll is-7 ijiem kwarantina. Iva dawn la darba huma mbagħad ikun jistgħu niddikjarawhom li huma recovered u anke tkun għaddiet il-perjodu tal-kwarantina dawn ma jerġgħux jirritornaw lura lejn iċ-ċentru fejn qegħdin l-oħrajn li għadna qegħdin nittestjawhom. Fuq lifting ta' measures aħna bħalissa għaddejjin b'evalwazzjoni tas-sitwazzjoni ħalli naraw eżatt x'inhi s-sitwazzjoni fir-rigward ta' firxa ta' dan il-virus għaliex dak huwa importanti ħafna li inti jkollok sitwazzjoni fejn il-firxa ta' dan il-virus tkun kemm jista' jkun baxxa ħalli inti meta eventwalment imbagħad tibda ddaħħal ċertu miżuri fejn inti tibda tnaqqas mill-miżuri li konna diġà daħħalna, importanti ħafna li aħna nkunu diġà qegħdin f'sitwazzjoni fejn il-firxa hija baxxa. Għaliex hemmhekk trid tkompli żomm għajnejk fuq is-sitwazzjoni ħalli kif tara li inti reġa' kellek il-firxa, speċjalment firxa li ma kienx mistennija, importanti li tara x'miżuri tista' tieħu biex inti tikkontrolla. U dawn il-miżuri jiġu assess skont ir-riskju ta' trasmissjoni qawwija. Allura hemmhekk inti dan il-pjan qiegħed jitħejja. Kien minn Net News? Tal-emlek, Prof. Gauci, il-numri baxxi li qed ikollna qed imorru kontra l-projections li kellkom smajna b'modell li kellkom l-awtoritajiet tas-saħħa, rrid nixtieq nistaqsi jekk dan huwiex jaħdem qed nistennew aktar każi għaliex issa jidhru li n-numri qed ikunu baxxirna kważi ġimagħtej b'numri baxxi konvinti li t-testijiet qed jiġu negative huma tassew negative. Mela, meta inti għandek pandemija taf li inti ħajkollok il-kerv fejn bil-mod il-mod jibdew tilajn u mbagħad ikollok plato u eventwalment bil-miżuri li tkun ħadd jibdew niżlin. Din hija mudell li qegħdin rajna wkoll f'pajjiżi oħrajn u allura il-mudell aħna qegħdin ukoll jiġi segwit fl-istess sitwazzjoni hawn Malta. Kemm ħandumu għaddejn f'dis sitwazzjoni? Jekk jerġa' jitlaw il-każijiet, jiddependi ħafna x'ikunu qegħdin jagħmlu l-pubbliku hemm barra. Ġifieri jekk aħna nibqgħu insegwu l-miżuri li ħadna speċjalment ta' social distancing, hemmhekk jiġi kontrollat in-numru ta' każijiet. Jekk ikollna sitwazzjoni fejn il-pubbliku ġenerali jibqa' jara li hemm każijiet li huma baxxi, allura jaħseb li issa għadda kollox u jibda joħroġ jiltaqa' ma' nies oħrajn, hemmhekk ikollna sitwazzjoni fejn aħna n-numru ta' każijiet hemm ċans li jerġgħu jibdew jitlaw. Din hija sitwazzjoni fejn diversi pajjiżi oħrajn qegħdin jarawha u aħna qegħdin nappellaw dejjem biex intom bħala pubbliku tibqgħu issegwu dal-miżuri għaliex aħna qed nagħmlu l-almutana min-naħa tagħna, però bil-forsi rrid ikun hemm ikkorporazzjoni ta' ħaddieħor għaliex ma rridux sitwazzjoni fejn il-każijiet jerġgħu jibdew tilajn. Claudio Orizzont? Nsellimlek, Prof. Gauci, qed tissemma l-mediċina Remdesivir li hija effettiva f'xi każi ta' pazjenti. Din qiegħda tintuża f'Malta, x'inhi l-pożizzjoni dwarha? Grazzi. Aħna għaddejjin ukoll clinical trials flimkien ukoll ma' pajjiżi oħrajn fejn qegħdin naraw li pazjenti tagħna li kellhom bżonn jidħlu l-isptar ukoll fejn huwa indikat jingħata multiple treatment biex aħna nkun nistgħu naraw ukoll is-sitwazzjoni. Tajb ngħidu li bħalma rajna dawk il-pazjenti li kienu qegħdin f'kundizzjoni medika li ma kienx daqshekk vulnerabbli qabel qabadhom il-COVID u qabadhom il-COVID dawn qegħdin naraw li sejrin tajbin. Bħalma eżempju qegħdin nagħtu dak il-persuna li kellna anke l-ITU li għadu qiegħed fuq il-ventilator u bħalissa jinstab f'qagħda tajba u huwa stabbli. Allura hemmhekk aħna permezz tal-kura li qiegħda tingħata kemm bħala mediċinali manka bħala monitoraġġ li jingħata lil pazjenti tagħna minn nies mill-kliniċi li għandna f'Mater Dei, hemmhekk qegħdin naraw li qed ikollna sinjali tajbin għal dawn il-pazjenti wkoll. Matthew, Malta Today. Bonġu, Professur. Hemm evidenza minn studji fl-Amerika, ċina u l-Ewropa li tfal forsi mhumiex daqshekk vulnerabbli għal COVID-19. Issa li ġejn is-sajf taf tikber tentazzjoni li nies joħorġu iżjed.
anke kif qed jaraw ir-rat ta' infezzjoni li donna qed tiġi kontrollata. Fid-dawl ta' dawn numri pożittivi, taħseb li xorta jeżisti r-riskju ta' contagion rate li jerġa' jtella numru ta' każijiet jew jekk pereżempju jitħallew xi kwinet jinfetħu u jibdew jħorġu n-nies iżjed. U taħseb li huwa possibbli li jżid ma joqrob is-sajf jkun diffiċli li twaqqfu n-nies milli joħorġu? Mela, fuq it-tfal tajjeb qed tgħid li l-epidemioloġija ta' barra naraw li iva tfal mhumiex qegħdin jiġu daqshekk affettwati, imma wkoll qegħdin naraw Malta ma kellniex daqshekk proporzjon kbir mill-cases li kellna aħna li huma ta' tfal ukoll. Dan huwa sinjal tajjeb, però rridu naraw ukoll il-kulturi ta' kull pajjiż. Aħna niftakru li f'Malta għandna sitwazzjoni fejn min tiġi li jkollok it-tfal li kienu qegħdin ikunu man-nanniet. Dik xi ħaġa li aħna qegħdin nappellaw biex kemm jista' jkun ma ssirx għaliex jekk it-tfal jistgħu jkunu pereżempju asymptomatic carriers ta' dan il-virus u ma jkunx qed joħorġilhom is-sintomi, hemmhekk xorta jistgħu jgħadduha lil nannit tagħhom. U għalhekk li aħna konna ħriġna l-leġiżlazzjoni ta' protezzjoni tal-vulnerabbli, ħalli bekk in-nies li jkunu qegħdin barra fil-komunità li hemm ċans li jieħdu l-virus ma jgħadduhx il dawk l-anzjani jew inkella nies li huma vulnerabbli li qegħdin nikkwinjawhom propju fid-dar tagħhom. Importanti bħalma semmejna wkoll li aħna qegħdin inkomplu nsegwu s-sitwazzjoni, qegħdin naraw meta u kif l-aħjar aħna nkun nistgħu nibdew innaqsu xi miżuri meta s-sitwazzjoni u meta żmien jasal. Sa dak iż-żmien importanti li kulħadd jibqa' jsegwi dawn il-miżuri li għandna fil-post bħalissa. Jiġifieri li aħna dawk in-nies fejn jistgħu jagħmlu telework, nappella nerġa' lill-employers fejn nistgħu nagħtu telework tallimna ħafna li hemm ħafna xogħol li issa jista' jsir bit-telework ejja nibqgħu għaddejjin bija din bħala prattiċità li hija tajba. Importanti ħafna. U anke n-nies ma noħorġux jekk mhux vera hemm bżonn għaliex bħalissa dawn il-miżuri huma l-aħjar miżuri li għandna biex aħna nistgħu nikkontrollaw is-sitwazzjoni. Nappellalkom to stay in, stay safe.